Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba. Ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Xbart? Zmienu, għax bħalissa qegħdin fix-xahar ta' Jannar u f'Jannar ikun il-Bart. Tafu kemm jeżistu xhur fis-sena? 12. Emmu, in-numru 12. Zizi u Nunu qed idendlu kalendarju ġdid u qed jaraw ix-xhur li fih. L-ewwel wieħed jismu Jannar, ta' warah jismu Frar, u mbagħad jiġi Marzu, il-laħwa kemm hemm xhur. Kull xahar għandu paġna għalih fil-kalendarju u f'kull paġna hemm il-ġranet kollha li hemm f'xahar wieħed. Nunu qed jgħid lil Zizi li mhux kull xahar fih l-istess ammont ta' ġranet. Eżempju Jannar fih 31 ġurnata. Imma Frar fih inqas, fih 28 ġurnata. Zizi qed tgħidlu li fil-kalendarju kull ġurnata għandha kaxxa żgħira biex fiha jkunu jistgħu jimmarkaw xi avvenimenti importanti bħal ngħidu aħna xi għeluq snin xi ħadd. Nunu jkun pront jaqbad il-kurur aħmar u jimmarka ċirku fuq waħda mill-ġranet. X'għandha importanti dik il-ġurnata Nunu? Nunu qed jgħidilna li f'dik il-ġurnata talaq snina Pejxa, il-qattusa tiegħu. Mela issa norganizzawla daqsxejn festin żgħir. X'taħsbu Zizi u Nunu? F'Jannar terġa' tibda l-iskola wara l-vaganzi tal-miliet. Ikun beda xahar ġdid u sena ġdida wkoll. Wara Jannar jiġi Frar. Frar fawwar jimla l-bjar, hekk jgħidu, għax fi Frar tagħmel ħafna u ħafna xita. U tafu li ma' festa niċċelebraw fi Frar? San Valentinu. Fjum San Valentinu nfakru lil dawk kollha li huma qrib tagħna kemm inħobbuhom. U wara Frar, li ma xahar jiġi. Marzu. F'Marzu it-temp jibda jibnazza u l-fjuri jibdew jimbtu. Wara Marzu jkollna April! F'April niċċelebraw lejt u anke nieklu ħafna figolli. It-tnejn jiġi l-ewwel. Il-tlieta wara t-tnejn. L-erba' wara l-tlieta. Il-ħamis wara l-erba'. Il-ġimgħa wara l-ħamis. Is-sibt. Il-ħadd. Il-ġranet tal-ġimgħa. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.